L-odwa it-tajba u merħba bikom, grazzi tal-li tinaqdu magħna sabiex tagħmlu l-għażla għat-tfal tagħkom. Nirringrazzjakom ukoll li kontu magħna l-bieraħ fil-għaxija għall-laqgħa ta' preparazzjoni. Illum il-ġimgħa 28 ta' April, il-ħin huwa 9:30 ta' filgħodu. Aħna bħas-soltu nibdew billi l-ewwel nitolbu ftit flimkien u mbagħad nagħmlu spjegazzjoni żgħira fejn nagħtu rendikont ta' kemm għandna postijiet u kif se nimxu. U mbagħad tibdew tagħmlu l-għażliet tagħkom. Infakkar li trasmissjoni mill-istudio tieħu ftit tal-minuti sakemm tasal fid-djar tagħkom. Għalhekk meta nċemplulkom u jgħaddukom fl-istudio, intom fuq il-telefon sa tkunu qabel dak li qed jiġri fuq li taraw fuq l-screens u tisimgħu mill-screens tagħkom tajjeb. Toqgħodux tistennew li tiġu up to date ma' dak li qegħdin taraw u tisimgħu minn fuq il-tablets jew il-computers tagħkom għax dak jieħu ftit tal-minuti. Nibdew billi nitolbu ftit flimkien fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. F'dawn il-ġranet tal-wara lajt fil-qudies ta' kuljum naqraw il-atti tal-Apostli, l-esperjenzi li għaddew minnhom l-Apostli u llum kien imiss l-esperjenza ta' San Pawl. San Pawl din it-tieni esperjenza tiegħu għax l-ewwel rakkont li għandna ta' San Pawl huwa meta huwa kien jippersegwita lill-insara u fil-qari tal-qudiesa tal-lum propju huwa meta kien sejjer jippersegwita l-insara u ltaqa' ma' Ġesu, meta dirlu Ġesu u qallu biex ikun dixxiplu tiegħu wkoll. Nitolbu l-mulejjek biex dan San Pawli bidel ħajtu, bidel għall-aħjar u ddedikasa biex iwassal il-messaġġ ta' Ġesu kullimkien, tħabat ħafna, ivvjaġġa ħafna u anke fl-aħħar sofra l-martirju, ġie anke fostna hawn Malta, ikun dejjem eżempju għalina l-koll u anke għal dawn it-tfal tagħkom li dejjem qegħdin jikbru. Niftakru wkoll li matul dan iż-żmien tal-deriet ta' Ġesu, f'dan żmien tal-għajt, anke Sitna Marija kienet ma' l-Apostli, nitolbuha biex hija tkompli takkumpanja lill-uliedkom, lilkom ukoll u lill-edukaturi tagħhom, lilna lkoll, sabiex hekk kif akkumpanjat il-Ġesu takkumpanja lilna fil-ħajja tagħna. Nitolbuha lkoll flimkien. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbi, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sitna Marija itlob għalina fl-isem tal-Missier tal-Iben tal-Ispiritu Santu amen. Aħna fuq l-screens taraw ukoll il-telefon li qed nagħtu sabiex min jixtieq xi iktar informazzjoni jista' iċempel. Infakkarkom ukoll li wara li dan il-proċess ta' dolodu il-riżultat tal-għażliet tagħkom jiġi ppubblikat fuq il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja fil-website knisja.mt u anke l-reġistrazzjoni ta' dina it-trasmissjoni li aħna se nagħmlu. Il-kollegi mill-uffiċċju tal-istudio diġà bdew iċemplulkom il-dawk li jinsabu quddiem u għalhekk hekk kif tidħol l-ewwel telefonata nkunu nistgħu nibdew nismgħu l-għażliet tagħkom. Fuq l-iscreens issa bħalissa taraw fuq naħa l-ismijiet ta' tfal u kif huma organizzati skont ir-riżultat tal-polza. Fuq id-naħa l-oħra taraw l-iskejjel bil-postijiet li huma għandhom disponibbli tajjeb. Għalhekk kemm infakkar u nirrepetu daqsxejn dak li qegħdin taraw u li għadnilkom il-bieraħ u anke li tajnikom l-informazzjoni fl-email li batnilkom bħala preparazzjoni għall-laqgħa tal-bieraħ u anke dik ta' dolodu. Fis-Sacred Heart College li huwa ġewwa San Ġiljan għandna 14 il-post, fil-Our Lady Immaculate il-Ħamrun għandna 14 il-post ieħor, St. Albert il-Belt għandna 10 postijiet, St. Monica Gżira għandna 21 post. Nfakkar ukoll li St. Albert huwa skola co-ed anke fil-level sekondarju issa u t-tfal ta' Sacred Heart ukoll peress illum minn storijiet il-għaddew il-kulleġġ ta' Sacred Heart lill-Arċisqof, il-Sacred Heart College huwa wkoll relatat kombinat mas-seminarju. Għalhekk bniet li jidħlu fis-Sacred Heart jistgħu jekk għandhom ħuthom subien jistgħu jidħlu fis-seminarju dejjem jekk ikun hemm post u bil-maqlub informazzjoni ġenerali jekk xi ħadd ikollu tfal fil-seminarju, informazzjoni forsi għall-futur, u għandu l-bniet jista' bil-kriterju tal-aħwa jdaħħal il-bniet ġewwa Sacred Heart College.
dejjem fis-snin tal-dħul. Is-snin ta' dħul huma l-ewwel sena kindergarten, it-tieni sena kindergarten, l-ewwel sena primarja u l-ewwel sena sekondarja. Tajjeb, għal dawn l-aħħar 3 snin kellna wkoll b'eċċezzjoni dħul ukoll fir-raba' sena primarja għal St. Monica Gżira. Però mis-sena d-dieħla dan mhux se jkun possibbli imtlew dawk il-postijiet li kienu available li kienu disponibbli St. Monica Gżira u dana allura se jgħaf dan il-proċess fil-raba' sena primarja. Ma nafx jekk għandniex l-ewwel telefonata. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Għal-Kejli li ma skola tażel, Sinjura? St. Monica Gżira. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Ma nafx ċamplu l-mama ta' Mikari Spiteri, ħanraw xini l-għanżla tagħha wkoll. U hekk bdejna dan il-proċess li m'għandux jieħu ħafna ħin dolodu peress li n-numru ta' applikanti wkoll huwa limitat. L-għodwa tajba Sur Spiteri. Bonġu. Għal-Mikari. St. Monica Gżira. Grazzi ser, napprezza l-għodwa tajba. Thank you, thank you. St. Monica Gżira. Tajjeb li ninformakom ukoll li ma ġembi għandi n-nutar li bħali qed jisma' dak l-għażliet tagħkom u bħali wkoll qed jirrekordja dak li intom tagħmlu. Hekk kif nimla kull paġna li nimla jiena ngħaddija lilu jqabbel dak li nkun ktibti imma dak li jkun qabel u mbagħad jiffirma u jittimbra kull reġistrazzjoni li nkunu għamilna tajjeb. Nfakkar ukoll li hekk kif timtela skola aħna nerġgħu ntella. Yes. Good morning. Yes, for Tatiana, which school do you choose? St. Monica Gżira. St. Monica Gżira. Thank you. Thank you. Good day. Good day. St. Monica Gżira. Yes. Lodwa tajba, Signora. Bonġu għal Raquel. St. Monica Gżira. Grazie, Signora. U s-sanaddu għal Roxanne Grek fin-numru 5, naraw xini l-għażla tal-ġenituri. Kontit ngħidilkom li il-notar jiċċekkja kull kitba li nagħmel jien kull għażla li nagħmlu u kontit ngħidilkom ukoll li jekk kif timtella skola fuq l-screens intella wkoll il-tfal li jkunu reġistrati ġewwa dik l-iskola. L-għodwa tajba, Sinjura, għal Roxanne St. Monica Gżira. Grazie, Signora. Grazie, grazie, l-għadwa tajba. Ringrazzjawkom li tkunu tistennew il-telefonatana. Yes, l-għadwa tajba, Signora. Hello, Signora De Bono. St. Monica Gżira. Yes, l-għadwa tajba, Signora. Good day. Iva, St. Monica Gżira. U senaddu għal Emily Kalleja li hija numru 7 f'din il-lista u hija l-aħħar waħda li għandi f'din il-paġna, jien għandi 9 paġni sewa din kull ewwel paġna li nkunu imlejna. Fakkar, yes. L-għodwa tajba, Sinjura Kalleja. Bonġu għal Emily. St. Monica Gżira. Grazzi, Sinjura. Grazie, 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 bye. Għekku l-ewwel paġna mtliet ukoll. U ngħaddu għat-tieni paġna u fuq net għandna lil Eliza Tabone. Eliza Tabone, għandna se tkun l-għażla ta' dawn il-ġenituri. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Our Lady Immaculate Hamrun. Grazie, Signora. Thank you, thank you, thank you. U issa għandna l-ewwel part twins, għandna lil Mariella Inwoko u Ella Marie Inwoko.
inċemplu l-ġenituri tagħhom ħana. Yes, l-odwa tajba, Sinjura, għal Ella Mariju għal Mariella li ma St. Monica Gżira. Grazzi, Sinjura. Good day, good day. St. Monica Gżira għal daw it-twins. U issa naddu għal Taja Harmer Gawċi. L-odwa tajba, Sinjura. Yes, għal Taja li ma St. Monica Gżira. Grazzi, Sinjura. Grazzi, bye-bye. U issa għandna it-twins, Giulia u Eliza Borġvella, għanna raw xini l-għazla tal-ġenituri tagħhom. Tajjeb, u wasalna fin-numru 11 bħala rank order. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. St. Monica Gżira. Grazzi, Sinjura, grazzi, grazzi. Għana St. Monica Gżira għal Giulia u Eliza Borġvella u issa naddu għal Gaja Stafraċ. Gaja Stafraċ li għaf il-numru 12 fil-rank order. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Bonġu. Għal Gaja li ma skola tażen, Our Lady Immaculate. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Ekku jinem lejt paġina oħra, għaddi għal-notar. Yes. L-odwa tajba, Sinjura. Hello. Bonġu, għal Chanel. St. Monica Gżira. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Ekku għanna għanżluħra. U naddu għal dik li edha fil-14 il-post għanna l-Ilana Gallia Seguna. Naraw s-nazda ta' dawn il-ġenituri sa' tkun. Fakkarkom li kemm jista' jkun malaj l-luni u forsi fil-ġranet li ġejjin, però nfakru wkoll li sanna weekend qudiemna u nhar it-tnejn hija festa wkoll. Aħna nikdbulkom, nibatulkom email kif ikonna l-ewwel ċans fejn nikkonfermaw l-għażliet li intom qegħdin tagħmlu. Nindikawkom ukoll il-link il-ħolqa sabiex tkunu tistgħu tkomplu l-proċess tar-reġistrazzjoni li jinkludu wkoll il-konsens tagħkom għal kollaborazzjoni ma' kull skola li intom tinkitbu fiha. Yes, l-odwa tajba għal Ilana, Sacred Heart College. Grazzi, ser, napprezzaw. Thank you, Sacred Heart. Għal Ilana Gallia Sekuna. U s-sanaddu għal Amy Grek. L-odwa tajba, Signora Grek. Bonġu għal Amy. St. Monica Gżira. Grazzi, Signora, grazzi. U s-sanaddu għal Emma K. Attart li edha fis-16 il-post, ħannaraw xini l-għazla tal-ġenituri tagħha. Kontit ngħidilkom b'din l-email li nibatulkom kemm jista' jkun malajr fejn nikkonfermaw l-għażliet li intom qegħdin tagħmlu dolodu, nagħtukom ukoll il-ħolqa link fejn intom tkunu tistgħu tkomplu l-għodwa tajba, Sinjura, għal Emma St. Monica Gżira. Grazzi, Sinjura. Grazzi, bye-bye. U s-sanaddu għal Eliza Eni Zbirka fin-numru 17, ħanaraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tagħha. U permezz ta' din il-ħolqa intom tkunu tistgħu tagħtuna l-kunsens tagħkom għal kollaborazzjoni mal-iskola. L-għodwa tajba, Sinjura. Hello.
Good morning, yes. Iva. Saint Monica Gżira l-Eliza N. Zbirka. Grazie, signora. Grazie, grazie. U sanaddu għal Ember Rizzo fin-numru 18, ħanaraw xini l-għazza tal-ġenituri. Yes, l-odwa tajba, signora. Bonġu għal Ember. Our Lady Immaculate Hamrun, grazie, signora. Grazie, l-odwa tajba. Kanna zluħra u sa tinċemplu l-mamata Laura Buġeja fin-numru 19. Ħanaraw xini l-għazza tagħhom. No, l-odwa tajba, signora. Bonġu. Għal-Laura Buġeja. Our Lady Immaculate il-Hamrun. Grazie, signora. Grazie, napprezza li l-kom ukoll. Ekku, se naddu għal-paġna paġna oħra, paġna 3, u naddu għal-paġna 4 fuq net bin-numru 40 għanna l-Aisha Montesi. Naraw xini l-għazza tal-ġenituri tagħhom. Tkunu tistaw tagħmlu, yes, l-odwa tajba, signora. Bonġu għal-Aisha. Sacred Heart College. Grazie, signora. Grazie, grazie, bye bye. U issa ngħaddu għal Emily Marie Vella, naraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri tagħha. Mela tkunu tistgħu tkomplu l-proċess għadħu tar-reġistrazzjoni billi tagħtuna l-kunsens tal-kollaborazzjoni mal-iskola fejn ktibtu t-tifla tagħkom. Yes, l-għodwa tajba, signora. Saint Monica Gżira għal Emily Marie Vella, sewa? Grazie, signora. Grazie, grazie. Grazie, bye bye. Grazie. Ekku kollox miexi ħarir. U tkunu tistaw tagħmlu wkoll il-ħlas tar-reġistrazzjoni li huwa ta' 50 euro, tajjeb nirringrazzjawkom ukoll u waraw ukoll għal dawk li jkunu jixtiequ mhux għal kulħadd. Yes, l-għodwa tajba, signora. Bonġu għal Kadisha. Hello. Yes, li ma skola, signora? Saint Monica Gżira. Grazie, signora. Grazie, bonġu. Bonġu, samani, bye. Saint Monica Gżira għal Kadisha Tart u sanaddu għal Katrina f'Sadni fin-numru 23. U natukom ukoll il-possibilità għal min ikun jixtieq li jinkiteb ukoll fuq il-waiting list xi skejjel li tippreferu iktar minn dik li forsi tkun għażiltu. Tistaw tindikaw anka skejjel li m'għandhomx postijiet vojta biċ-ċans bit-tama ħaniftehmu li forsi jikkanċella xi ħadd li forsi xi ħadd pereżempju jmur l-iskola tal-sports jew l-iskola performing arts. L-għodwa tajba, signora. Hello, bonġu, bonġu. Għal Katrina. Saint Monica Gżira. Grazzi, signora. Grazzi, bye bye, bye bye. U għal-senaddu għal Giulia Vella li tinsab fil-24 post ħanna raw xini l-għazla ta'kom. Kontit najdilkom fuq il-waiting list u yes, l-għodwa tajba, signora. Hello. Yes, għal Giulia. Sacred Heart. Grazzi, signora, napprezza ta' grazzi, grazzi. Sacred Heart għal Giulia Vella. U issa għandna twins oħrajn għandna l-Ilaria Bova u Silvia Bova. Għandna raw xini l-għażla tal-ġenituri. U dan. Kontet nitkellem fuq il-waiting list fejn intom tistgħu tindikawna minn skola waħda sa 5, mhux iktar minn 5 u ovvjament il-minimu huwa wieħed. Din mhux obbligatorja li wieħed jimlija. Yes, buongiorno. Buongiorno, per Ilaria e Silvia quale scuola? Santa Monica, grazie, buongiorno, buona giornata. All right. Mill-studio tinformawni li jekk tliet Saint Monica Gżira u naħseb konna bleżat għax kieku kellna post wieħed it-tewmi ma kienux ikunu jistgħu jidħlu tnejn fl-istess skola.
ekku fuq l-screen sit taraw il-lista ta' tfal li ħajibdew jattendu din l-iskola li huma Kejlien Mikallef, Mikari Spiteri, Tatjana Krasteva, Raquel Sultana, Roxanne Grek, Katalea Debono Refalo, Emily Kalleja, Mariella Inwoko, Ella Marie Inwoko, Taya Harmer Gauci, Giulia Borg Vella, Elisa Borg Vella, Chanel Karabot, Amy Grek, Emma K. Attart, Elisa N. Zbirka, Emily Marie Vella, Kadisha Attart, Katrina Fsadni, Ilaria Bova u Silvia Bova. Dawn huma tfal li ħajbdew jattendu St. Monica Gżira u issa ngħaddu għal dik li tinsab fin-numru 26 għandna lil Sabin Elafi Meli u Jasmine Elafi Meli għandna tewmin oħra. Naraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri. Ma nafx jekk mhix fuq il-linja diġà. Tajjeb, konna ngħidilkom xi ħaġa dwar il-possibilità li wieħed jinkiteb fuq il-lista fuq il-waiting list u jindika xi skejjel li preferi iktar, anke tistgħu tindikaw skejjel li bħalissa m'għandhomx postijiet bit-tama li forsi jikkanċella xi ħadd. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura? No choice. All right, grazie Signora. Grazie, bye-bye. No choice għal Sabino Jasmine Elafi Meli u senaddu għal mamata Emma Ċefaj fin-numru. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Bonġu għal Emma. Li ma skola tażel, Signora, għal Emma? Sacred Heart College. Grazie, Signora. Grazie. Sacred Heart College għal Emma Ċefaj u sanaddu għal Maja Skori fin-numru 28 ħannaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri tagħha. Tajjeb, nirringrazzjawkom ħafna tal-kooperazzjoni tagħkom. Wasalna fin-numru 28 kważi 30 u prattikament qegħdin bil-average ta' applikant kull minuta ta' tajjeb ħafna ritmu li mixin tajjeb bih. Ġifiri minna ftit ieħor ukoll aħna llum m'għandniex ħafna postijiet kollox għandna fuq xi ħaġa fuq il-50 xi 55 applikant sewwa u fisser li f'sija għandna nlestu kollox. Issa din inċemplu lil mamata Maja Skori. Il-waiting list ukoll eventwalment mhux issa għal-ħabta ta' Ġunju jew lejn nofs Ġunju iktar il-qudiem sewwa ntellawha wkoll fuq il-website tal-paġna tal-iskejjel tal-Knisja li qiegħda fil-paġna tal-knisja.mt jew church.mt. Il-paġna tal-Knisja hija bilingwa, hija kemm bil-Malti u kemm bl-Ingliż u tkunu tistgħu taraw ukoll allura min qiegħed fuq il-waiting list u għalli ma skejjel jippreferi tajjeb u dina tkun organizzata dejjem skont il-kriterji ta' dħul u skont il-numru li wieħed ikun ġab fil-polza tal-għażla. U dejjem nimxu ma' dak. Aħna matul is-sajf nkomplu bix-xogħol tagħna dana tal-għażliet u tar-reġistrazzjoni tat-tfal, ġifieri kull darba li konna kanċellazzjoni nċemplu lil kun minn missu. U grazzi. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Bonġu. No choice. All right, Signora, fuq il-waiting list. Grazie, Signora. Good day. Infakkar ukoll li fuq il-waiting list tistgħu tkunu kemm jekk tagħmlu no choice jekk ma tażlu l-ebda skola u anke jekk tażlu skola. Maħniex ngħidu jekk tażel skola ma tistax tkun fuq il-waiting list sewwa. Qed nagħtu l-għażla l-possibilità l-opportunità li wieħed jinkiteb anke fi skola u anke jkun fuq il-waiting list. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Chanel. No choice. Grazzi, Sinjura, napprezzaw. U s-sanaddu wkoll għal Timea Vejl Tonna li hija fin-numru 30, tajjeb, ħannaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri tagħha u nkomplu b'dan il-proċess. Jiena dalwaqt wasalt biex nimla paġna 5 u nimxu l-qudiem.
Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Bonġu Altimea. Sacred Heart. Grazzi, Sinjura. Grazzi, napprezza. Bye-bye. Mela Sacred Heart Altimea Vejl Tonna u sanaddu għal Nina Katania li hija fil l-odwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Nina. Sacred Heart College. Grazzi, Sinjura. Grazzi, bye-bye. Ġurnata tajba. Sacred Heart għal Nina Katania u kim lejna paġna oħra, paġna 5. Kollox għand Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Bonġu għal-Ilenia. Sacred Heart. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Good day, good day. Sacred Heart għal-Ilenia Buġeja fil-numru 32 u issa ngħaddu għal dik li qiegħda fil-post numru 33 għal Nicole Marie Cilia. Naraw li xa tkun l-għażla tal-ġenituri tagħhom. Il-lista tal-waiting list li yes. L-odwa tajba, Sinjura. Hello. Tlifna l-linja, sfortunatament. Kon neħdu paċenzja nerġaw naqbdu s-Sinjura il-mamma ta' Nicole Marie Cilia. Ma laħqitx għaltinna xini l-għażla tagħha fl-istudio għalkemm fit-telefons fl-uffiċċju tal-istudio dawn ġiġa ġie rrekordjat. Yes, grazzi. L-odwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Nicole. Sacred Heart. Grazzi, Sinjura. Grazzi, thank you. Grazzi. Mela Sacred Heart għal Nicole Marie Cilia u issa din inċemplu l-mamma ta' Chanel Sant Aġus li tinsab fil-post 34. L-odwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Chanel. Sacred Heart. Grazzi, Sinjura, napprezzaw ta' Sacred Heart għal Chanel Sant Aġus u sanaddu għal Luisa Abela, ħannaraw xini l-għażla tal-mamma ta' Luisa Abela u ftit dejjem mixin l-qudiem. Kontet ngħidilkom li l-lista tal-waiting list tiġi aġġornata minn żmien għal ieħor ukoll. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Luisa Abela, Our Lady Immaculate. Thank you, Signora. Grazie, good day. U sanaddu għal mamma ta' Hope Riel Vella fin-numru 36. L-odwa tajba, Signora. Bonġu għal Hope. Sacred Heart. Grazie, Signora. Grazie, napprezzaw. Sacred Heart għal Hope Riel Vella u s-sadru ninċemplu l-mamma ta' Hailey Borsch li tinsab fil-post 37. Naraw xini l-għażla tagħhom. Komplu bil-proċess, infakkarkom ukoll li aħna ngħaddu l-odwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Hailey. Our Lady Immaculate Hamrun. Grazzi, Signora. Napprezzaw. Thank you. Aħna eventualment naddu dina l-informazzjoni ta'kom lill-iskola li jintom tkunu għaziltu u anka globalment ninformaw l-uffiċċju tal-iskejjel tal-gvern li l-odwa tajba, Signora. Yes. Arrakela. Sacred Heart. Grazzi, Signora. Grazzi. Sacred Heart għal Rakela Vella. U għakkim lejna paġna oħra, paġna 6. Għanna żewġ terzi tal-paġni lesti u ngħaddu għal paġna oħra, paġna 7 fuq net l-odwa tajba, Sinjura. Mela l-fejt Zammit Sacred Heart College. Grazzi, Sinjura. Grazzi l-ġurnata tajba. Sacred Heart għal fejt Zammit u għanna l-mamma ta' Loren Mikalle fil-post 40, xini l-għazla taħħom. Kondit ninformawkom li għanna ninformaw l-skejjel tal-gvern li t-tfal ta'kom ġew reġistrati fl-skejjel ta'na tal-Knisja tajjeb.
Lodwa tajba, Sinjura. Hello. Bonġu għall-Loren. Sacred Heart. Grazzi, Sinjura. Grazzi, Sacred Heart għall-Loren Mikallef. Ġurnata tajba. U issa ngħaddu għal Claire Marie Pisani fil-post numru 40. Yes, lodwa tajba, Sinjura. Bonġu. Għal Claire Marie, Our Lady Immaculate. Nirringrazzjawk, Sinjura. Ġurnata tajba. Our Lady Immaculate għal Claire Marie Pisani u sanaddu għal Chloe Caruana Stenier fil-numru 42. Tajjeb ħannaraw xini l-għazla tagħhom. U eventualment mbagħad ukoll l-iskejjel la darba jirċievu l-informazzjoni minn għandna jikkomunikaw magħkom, jorganizzaw xi laqgħat magħkom biex jinformawkom dwar il-kodba, l-uniformijiet, il-ħinijiet tal-iskola, l-organizzazzjoni tal-iskola, xi suġġetti ħajtalmu. Yes, lodwa tajba, Sinjura. Yes, għal Chloe, bonġu, Sacred Heart. Sacred Heart għal Chloe Caruana Stenier. Tajjeb, u ċajdu li mill-studio li imtlitu kol skola oħra, ġifiri nifhem jiena li imtlitu kol Sacred Heart, u għalek ħanaraw it-tfal li nkitbu f'dan il-kulleġġ u li ħajbdaw jattendu l-iskola ġewwa San Ġiljan tal-Sacred Heart College. Ilana Galia Seguna, Eixia Montesi, Giulia Vella, Emma Cefaj, Timea Veil Tonna, Nina Catania, Ilenia Buġeja, Nicole Mari Cilia, Chanel Sant Aġuz, Hope Riel Vella, Raquela Vella, Faith Zammit, Loren Mikallef u Chloe Caruana Stenier. Dawn huma tfal li ħajbdaw jattendu Sacred Heart minn Settembru li ġej u aħna nkomplu bil-reġistrazzjoni bl-għażliet tagħkom bħalissa din inċemplu l-mama ta' Mirjana Galia Baldacchino fil-post 43. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Good morning. St. Albert the Great. Nirringrazzjak, Sinjura. Thank you, good day, good day. Fil-fatt issa l-għażla tal-dawk li qed jipparteċipaw minn issa l-qudiem ġiet ristretta għal żewġ yes, lodwa tajba, Sinjura. Hello. Yes, qed nisimak, Sinjura. Our Lady Immaculate għal-Maja Xiberras. Tajjeb, grazzi, Sinjura, nawgurawlek. Tajjeb, babi. Our Lady Immaculate għal-Maja Xiberras u sanaddu għal-N Kurmi fil-45 post. Yes, lodwa tajba, Sinjura. Our Lady Immaculate. Grazzi, Sinjura, napprezzaw ta' grazzi ħafna. Ekku jina mlejt paġna oħra, paġna 7, u sanaddu għal paġna 8 fuq net fil-46 post għanna l-Jelenia Vassallo. Għanna rawċini l-għazla tal-ġenituri taħħom, taħħa sewa, u sewa l-għazla hija ristretta għal żewġ skejjel għal Our Lady Immaculate il-Ħamrun jew St. Albert the Great il-Belt Valletta. Tajjeb. Naqbdu bħalissa tinċemplu l-mama ta' Jelenia Vassallo. Aħna risqin lej it-tmiem tagħna bħul ma baqanna issa 9 applikazzjonijiet x'nagħmlu u l-anlestu dan għall-proċess nerġgħu lura lejn l-uffiċċji tagħna u nibdew naħdmu mbagħad ix-xogħol tal-uffiċċju nippreparaw il-lista li ntellaw fuq il-website, l-email li rridu nibagħtu lilkom u anke nippreparaw għall-polza li għandna nhar it-tlieta għax aħna nkomplu bil-proċessi fil-livelli kollha tajjeb u kull livell għandu żewġ gruppi ta' attivitajiet ċer għandna il-polos u l-reġistrazzjoni għal tfal li huma għas-subien, imbagħad għandna l-istess ħaġa għall-bniet barra fil-raba sena primarja, ġifieri għandna proċess. All right, ma importax. Yes, Sinjura Vassallo kellna naqbduha bil-mobile, daqsxejn diffikulta, kultanti konna diffikulta teknika li bil-linja tal-istudio ma nkunux nistgħu naqbdu dak li jkun. Però għandna soluzzjonijiet oħra u bil-mobile insolvu ħafna diffikultajiet.
Ekku, l-odwa tajba, Sinjura. Good morning. Bonġu. Our Lady Immaculate. Our Lady Immaculate. Grazzi, Sinjura, tagħna apprezzaw. Thank you. Bye. Mela, Sinjura, il-mamma ta' Jelenia Vassallo, Our Lady Immaculate. Immaculate Hamrun. Napprezzaw il-paċenzja ta' kulħadd, kif taraw għandna proċess trasparenti ħafna. Pule. Bonġu. Our Lady Immaculate. Grazzi, Sur Pule. Grazzi. Our Lady Immaculate. Għal Sofi Pule u sanaddu għal mamata Emma Zammit, ħanna raw se tkun l-għażla tagħha u nkomplu b'dan il-proċess tal-reġistrazzjoni tagħkom. Tajjeb hemm li huwa naħdmu b'tantek trasparenza, intom tistgħu issegwu kull pass, kull għażla li tagħmlu, kull post li jonqos. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Emma Zammit. No choice. Grazzi, Sinjura. Grazzi, napprezzaw. Grazzi, babaj. Prezzaw ukoll li anke min mhux se jkun se jażel skola xorta jwieġeb it-telefonata tagħna u hekk aħna noqogħdu ninkwetaw li ma stajniex naqbdu nkunu nafu li hija għandhom għażla oħra u għalina tajjeb ukoll. Ma l-importanti li kulħadd ikun jafu nkunu nafu, nkunu nistgħu nkomplu bil-proċess moħħna mistrieħ li ma qbiżna lil ħadd. Qegħdin inċemplu bħalissa lil mama ta' Caitlin Mallija. L-għodwa tajba, Sinjura, yes. Our Lady Immaculate. Grazzi, Sinjura. Yes, għal Caitlin Mallija. Yes, siwiwa, Sinjura, grazzi ħafna. Grazzi, bye-bye. Our Lady Immaculate, ħamruna għal Caitlin Mallija u Is-Sur Camilleri, l-għodwa tajba. Ħaj. Our Lady Immaculate. Grazzi, Sir, napprezzaw ta' Grazzi, bye-bye. Mela Our Lady Immaculate għal Diana Camilleri u senaddu għal Ilenia Sultana Lauria. Naraw se tkun nażla tal-ġenituri tagħha. Risqin li jitmim, issa baqanna bis 4 applikazzjonijiet oħra. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Għal Ilenia. Our Lady Immaculate. All right, Sinjura, grazzi tal-kooperazzjoni tiegħek ta' ekku tgħidu li mill-istudio li mlejna wkoll l-iskola ta' Our Lady Immaculate il-Ħamrun. Ħannaraw li huma l-istudenti li qed jinkitbu fiha u li jibdew jattendu din l-iskola minn Settembru li ġej. Għandna lil Eliza Tabone, il-Gaja Stafraċ, Ember Rizzo, Laura Buġeja, Luisa Abela, Hailey Borch, Claire Marie Pisani, Maja Xiberras, Ann Kurmi, Jelenia Vassallo, Sofi Pule, Caitlin Mallija, Diana Camilleri u Laura Ilenia Sultana Lauria u kol. Yes, għanna Signora Xiberras. Yes, l-għodwa tajba, Signora. No choice, grazzi, Signora, napprezzaw u kol. Thank you, l-għodwa tajba. No choice għan Xanja Xiberras u jina mlejt paġna oħra, paġna 8, naddu għall-axar paġna disa li kull ma fija żewġ applikazzjonijiet oħra, l-ewwel waħda fuq net, yes, l-għodwa tajba Sur Xerri, yes, no choice, grazzi Sir, grazzi, napprezzaw, thank you. U issa naddu għall-axar applikazzjoni li għanna dolodu li għa fin-numru 55, għal-mama ta' Giulia Karabot. Kif qed tinnutaw ukoll baqa' xi postijiet vojta għaliex mhux kull. Yes, l-għodwa tajba, Signora Karabot. Bonġu għal Giulia. Yes, St. Albert. Yes, għal Giulia Karabot, St. Albert. Grazzi, Signora. Grazzi, napplika. Mela, ekku ukoll rajna l-applikazzjonijiet kollha, l-applikanti kollha u għamiltu l-koll għażliet tagħkom. Kont qiegħed nikkummenta li dawk il-postijiet li jibqgħu aħna vojta ma mtlewx
il-qoddim lejn Ġunju mhux issa imlijin waħda wara l-oħra kif kont ngħid l-ewwel bil-polozz u r-reġistrazzjonijiet tal-livelli l-oħra su bien u bniet għandna ħafna sessjonijiet oħra x'nagħmlu. Imma l-qoddim imbagħad inċemplu lil min imissu fil-polza ta' parteċipazzjoni. Sew aħna mill-polza ta' parteċipazzjoni konna ħadna dawk li ġew fuq quddiem li mbagħad ħadu fil-sem fil-polza tal-għażla u issa nkomplu minn dak li jmisshom fuq il-polza ta' parteċipazzjoni. Però irid jasal Ġunju għaliex aħna mimlijin sa Ġunju bl-appuntamenti skont ir-regolamenti ta' dħul ta' għalhekk nitolbukom ftit paċenzja u kollaborazzjoni magħkom. Però naslu għandkom ukoll il-postijiet mhumiex se jintieħdu kif intom tistgħu issegwu malajr tistgħu tindunaw kemm baqgħu postijiet vakanti u dawn jiġu offruti aktar il quddiem lil min imissu. Nixtieq nirringrazzja wasalna fit-tmiem ta' din is-sessjoni tagħna, nixtieq nirringrazzja l-kollaboraturi kollha li aħna għandna magħna. Warajja ġew ukoll daw in-nies li kienu qegħdin iċemplulkom sewwa bil-paċenzja kollha. Għandna l-Dejmien Abela li jgħinna wkoll jaħdem magħna wkoll fl-uffiċċju għad-dħul, għandna lill-Analiż Vella wkoll li taħdem ukoll fl-uffiċċju għad-dħul u l-Miss Cynthia Kassar li ltqajtu magħha il-bieraħ ukoll fil-laqgħa li kellna tal-ġenituri u li tieħu ħsieb b'paċenzja kbira u b'dedikazzjoni kbira l-uffiċċju għad-dħul. Ma' ġenbi għandi wkoll in-notar Robert Aquilina li għal darb'oħra kien jiċċertifika l-għażliet kollha tagħkom. Fuq il-mejda l-oħra għandna l-Sur Gejtu Farrugia li qiegħed jikkopja l-ismijiet ta' tfal fuq il-listi ta' kull skola biex sewwa naraw li kollox huwa sewwa. U fuq il-kompjuter għandna l-Sinjura Amelia Kalleja li qiegħda ġiġa ddaħħal l-għażliet tagħkom fuq id-database tagħna. Fil-kamra tal-istudju wkoll kellna magħna lil Father Mark Ellu lil kap tas-seminarju li wkoll ġie jagħtina daqqa ta' id. U fuq it-telefon tirrispondi t-telefonati tagħkom kellna wkoll lil Diane Merċija. Nirringrazzjaw il-Wi Studio li għal darb'oħra laqgħuna u jgħinuna dejjem fl-aspett tekniku ta' trasmissjoni. Nirringrazzjaw ukoll uffiċċji fil-Kurja tal-Arċisqof u anke mis-Segretarjat tal-Iskejjel tal-Knisja u l-kapijiet tal-Iskejjel tal-Knisja. Nirringrazzjaw lilkom li segwejtuna u nawguralkom kull ġid u kull suċċess għal uliedkom. L-għodwa tajba lil kulħadd.